Sidku nazjonalist fil-Rabatawdex, Samuela Zoppardi, din il-ġima, li li u l-segretarju ġenerali, prezentalna il-riżenja tijaw, għalix kien involut fil-ċident ta' traffiku illi minħabba fih jider li ser jittihdu proċeduri fil-qorti u ma marriċni li l partit għalli nitlaq minn posti, sa kem il-proċeduri. U naraw dawn il-proċeduri fiex serwaslu. waslu. U r-riżenja, xeżempju ta' maturità politika. Il-lum stess fil-gazzetti, il nafu, il-ministru, il-ministru, il mux sindku, il-ministru laborista, il-ministru għal-għawdex, bin għawdex u kol kombinazzjoni, u kol kien involut fin ta' traffiku, inqabad illi ija tisu karozza illi miex licenziata um -mix ill ill u miex inxurjata illi jgħadda xar mill-incident illi manden jaxruħu jitkellemu publikamentu jajtien kont involut fil-incident u baqa fejn ijat u baqa fejn ijat u